f'Jannar tal-2020. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza u d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. 5 snin ilu Robert Abela sar l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. 5 snin li matulhom il-Prim Ministru kien man-nies u indirizza l-isfidi ta' ċittadini Maltin u Għawġin. Mill-bidu għat-tmexxija tiegħu il-Prim Ministru Abela wassal messaġġ ta' għaqda, messaġġ mill-aktar importanti fi żminijiet ta' sfidi mingħajr preċedent, il-pandemija globali u żewġ gwerer bib u għadba mal-kontinent Ewropew. Minkejja li l-ekonomiji l-oħrajn fl-Unjoni Ewropea kienu u għadhom qrib reċessjoni, l-għaqad tal-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela mhux biss wassal għal tkabbir ekonomiku qawwi, iżda wkoll kien soċjalment ġust. Dan hekk kif il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuels inżammu stabbli u molowx għal familji u n-negozji. Malta tkun l-unika pajjiż mill-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li ma żlitx it-triq tal-awsterità hekk kif il-pejs fuq il-Gvern ta' Robert Abela. F'dawn il-5 snin il-qasam soċjali kompla ikun ta' priorità għall-Gvern Laburista. Dan u evidenti biż-żiediet fil-pensjonijiet, fil-Children's Allowance, l-In-Work Benefit u anke l-introduzzjoni tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. Il-Gvern Soċjalista qed jgħin ukoll l-inqraba ta' persuni b'żabilità waqt li kompla jindirizza l-inġustizzji tal-passat. Miżura soċjali oħra li daħlet taħt l-amministrazzjoni ta' Robert Abela illi first time buyers qed jirċievu 10,000 euro fuq 10 snin. Fl-aħħar 5 snin ukoll il-Gvern żied il-ħidma tiegħu favur l-ambjent, speċjalment favur aktar spazju miftuħa. Plajta Malta flimkien, il-Partit Laburista ta' Robert Abela kiseb l-akbar rebħa elettorali. Dan f'kampanja man-nies viżjoni ċara li l-futur ta' pajjiżna wara il-pandemija. F'nofs din il-leġislatura, il-Gvern jinsab iffukat biex iwettaq il-miżuri elettorali u bekk ikompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Għawġin. Robert Abela, 5 snin fiċin in-nies, 5 snin ta' deċiżjonijiet.